għadu kemm inaqqat magħna is-Sur George Cremona li ġej mid-Dipartiment tal-Servizzi Soċjali kif aħna George. Mhux ħażin grazzi. Morna li kelsana aħna llum. Ekku, importanti. Il-eating huwa importanti. Umbatissa, jiena qabattu ħadd irridni fidejja kif jgħid il-Malti. Ħaniftaħ il-linji tat-telefon biex jekk hemm xi telespettaturi li jixtuq jitkellmu anke ma' Sur Cremona bil-qalb kollha nieħdu gost li tagħmlu kuntatt magħna. Aħna għandna xi SMS ista' imma rridu ngħidu wkoll li dawn l-SMS li tibatu intom billi qegħdin noqorbu lejn tmiem l-iskeda issa li qed jiġri qed neħilsuhom. M'hemmx kważi SMS li huma pending. Ftit Angela li għad baqa' pendenti, qegħdin nippruvaw nikkuntattjawhom kollha, ovvjament ma jfissirx illi tispiċċa l-iskeda u dak li jkunu pendenti njifqu hemmhekk. Ix-xogħol tagħna jibqa' għaddej, dak li jkunu pendenti ovvjament aħna se nkunu qegħdin nibqgħu insegwuhom u ovvjament dawk li jibqgħu jibatulna xi emails jew inkella through channels tagħna jew inkella jistgħu jmorru service.gov ukoll fil-ħabs ta' service.gov imma dawk li jkunu jistgħu jixtiequ jikkuntattjaw magħna direttament ma jkun ġara xejn f'dak il-każ inkunu nistgħu niċċekkjaw il-każijiet tagħhom ukoll. Mela xi ħadd għalilna għandi mistoqsija rigward il-mara tiegħi hi qed tieħu 220 euro fix-xahar u ħadet biss 12 euro żieda fix-xahar waqt li kulħadd ħad dik il-50 euro kif suppost. Tista' tiċċekkja li għaliex please għalilna minnu tagħna id-dettalji u tagħna n-numru tal-karta tal-identità hawnhekk irid ngħid it-telespettaturi. Meta intom tibatulna dawn id-dettalji, dawn imorru dritt tant is-Sur Cremona imbagħad jiġu għandna bir-risposti biex finalment inkunu nistgħu naqsmuhom mat-telespettaturi waqt il-programm. Ġifieri minħabba Data Protection Act jekk intom tibatulna dawn id-dettalji daw ma jidħlux għandna jidħlu direttament anki d-Dipartiment. Preċiżament, u bis-saħħatek dan l-SMS tajna nkunu nistgħu narawh fid-dettall. Ekku. Fil-verità, il-pensjoni hija maħduma tajba. Iż-żieda tal-ulli tal-ħajja li ħadet is-sinjura hija tajba wkoll. Tajjeb illi ngħid ħalli jekk qiegħda tismani tifhem hija qiegħda tieħu żewġ pensjonijiet. Pensjoni minn Malta u pensjoni mill-Kanada. Ma jfissirx laqax qed tieħu żewġ pensjonijiet allura ma ħaditx iż-żieda tal-ulli tal-ħajja sħiħa. Tajjeb illi ngħid illi minħabba il-ftehim reċiproku li Malta kienet għamlet fi snin li moddija mal-Kanada, il-kas tas-sinjura setat tieħu pensjoni minn Malta. Li kieku ħadna l-bolol li ħalset Malta biss, kieku ma kienx tieħu pensjoni. U allura bis-saħħa tal-ftehim reċiproku mal-Kanada, li huwa wieħed mill-pajjiżi bħall-Awstralja, hemmhekk stajna nġibu l-bolol ukoll li ħalset ġewwa l-Kanada u hemmhekk aħna bħala dipartiment stajna nagħmlu komputazzjoni tal-pensjoni tagħha. U qiegħda tirċievi pensjoni. Dan huwa bis-saħħa tal-ftehim reċiproku li jeżisti mal-Kanada bħalma jeżisti ma' New Zealand, bħalma jeżisti mal-Awstralja wkoll. U għalhekk ma baqgħetx b'xejn. Qed tieħu pensjoni minn Malta. Iżda minħabba illi nkunu ġibna kontribuzzjonijiet minn barra sabiex hija tiġi eligibbli, jiġifieri mhumiex kontribuzzjonijiet li ħalsetaw Malta, u allura joħroġ ratio. Ir-ratio mbagħad jirrifletti wkoll fiż-żieda tal-ulli tal-ħajja u allura hemmhekk ma tkunx ħadet iż-żieda tal-ulli tal-ħajja sieħa. Tajjeb illi ngħidu minkejja li ġibna il-bolol tagħha mill-Kanada sabiex tiġi eligibbli għal pensjoni ta' Malta xorta qiegħda wkoll tirċievi pensjoni mill-Kanada. Ġifieri s-sinjura qed tirċievi żewġ pensjonijiet. Mela għandna l-ewwel telefonata, ħanaraw ma' min se nitkellmu l-wara nofsinhar tajjeb. Hello. Hello. Insellim lek. Protet tal-programm Angela. Grazzi, signora. U protet il-Mr. Cremona tal-pariri li għati. Għandi storja da xej waħda mħawda. Għanajlek, jiena 5-3. Issa, jiena persuna nejx waħdi. Iva. U sibt li jien id-dar tiegħi 3 minn nies imniżlin fuq ismi. 2 oħra u jiena. Issa, wieħed minnhom ili separata 10 snin. Jafu il-Labor Office għax tajthom il-kopja tal-kontratt. It-tifla tiegħi ilha mejta 23 sena. U għadha mniżra miegħi. U ma jidhirx hemm u tajthom iċ-ċertifikat tal-mewt ukoll. Ili minn frar nitħaba fuq il-biċċa xogħol. Issa, ftit tal-ġimgħat ilu rġajt niċċekkja nara s-sitwazzjoni tranġaġġ. Is-sitwazzjoni komplet tħawdet. Għaliex l-isem tal-mejta ġi ħaj. U l-isem li għandi ħajja ġi mejjet.
Kif se nirranġa dis-sitwazzjoni? Mela, Sinjura, qabel taqta, sanfisser daqxejn, qabel taqta. Importanti li tħalli daqxejn il-numru tal-identità tijak ma' reġija u n-numru tal-kuntatt ukoll tijak, il-numru tal-mobile tijak ma' reġija. Sabiex inkun nista' nidħol fil-kas jiena personali ħalli nara x'inhu jiġri. Ovvjament. Grazzi li qiegħda ċempel minħabba li m'għandix id-dettalji hawnhekk u ovvjament huwa każ personali ma nkunx nista' nwieġbek hawnhekk direttament, Sinjura, ġifieri dak żgur li ħadkun qed tifhimni. Iżda serraħ moħħok illi se nkun qiegħed nara l-każ jiena importanti li tħalli li n-numru tal-identità tiegħek u n-numru tal-mobile tiegħek jew in-numru tad-dar tiegħek tat-telefon. Ħalli nkun nista' nikkuntattjak wara li niċċekkja l-każ tiegħi. Serraħ moħħok ta'. Grazzi, Sinjura. Grazzi ħafna. Jista' jkun, Angela, ikun hemm ċertu mhux suppost jiġru għax illum il-ġurnata bis-sistema diġitali tagħna, jista' jkun imma li jkun hemm ċertu ħuċis fil-numru ta' persuni fil-household li fil-verità jekk insibuha darba ma tiġrix ta' spiss. Imma nixtieq inkun naf il-każ tas-Sinjura ħalli nara x'inhu u jekk hemm xi ħaġa li mhix qiegħda tajba, nieħdu eżempju wkoll tagħha u allura nkunu nistgħu nirranġaw fl-istess ħin nkunu nistgħu nkellmu lis-Sinjura. Tajjeb, ma nafx għandix. Din hija l-household composition. Ekku. Household composition. Ma nafx għandna telefonat oħra se nieħduha mbagħad inkomplu b'aktar SMS il-wara nofsinhar tajjeb. Hello. Nofsinhar tajjeb lilkom. Sukra Mona, jiena ħanajlek żewġ affarijiet malaj u nitolbok li tirrispondini. L-ewwel waħda hija il-bonus aħna l-anzjani. Daka irridu nħallsu t-taxxa fuqu, dik l-ewwel domanda. It-tieni domanda, min kien barra l-Kanada li semmejt intu l-Awstralja. Dak il-flus qed tihomlhom l-Awstraljan u mhux qed joħorġu minn Malta. Allura għaliex is-snin li għamlu hemmhekk għax hawn ma kienx hawn xogħol u li għandek ta' Malta ma jgħodduhomx flimkien. Jiena nħoss li daqsxejn waħda mhix qiegħda sew il-biċċa. Ħanfissillek, Sinjur. Mela, is-Sinjur qed jitkellem fuq żewġ affarijiet. Il-bonus, issa jista' jkun qed ma nafx fuq liema bonus qed jitkellem. Jekk huwa bonus ta' xogħol, hemmhekk u hija jieħdu mal-pensjoni, il-pensjoni mhijiex taxxabbli. Għaliex? Ħanitkellem ċarotont fuq il-pensjoni fejn mhijiex taxxabbli. Tajjeb illi ngħidu il-pensjonijiet għandhom brackets differenti. Il-brackets tagħhom jolew kull sena sabiex kemm jista' jkun il-pensjoni ma tiġix taxxabbli. U allura huma brackets fit-taxxa vantaġġużi. Pereżempju, il-bracket ta' taxxa ta' persuna singola li tieħu pensjoni hija 14,900 kważi. Koppja li l-komputazzjoni tagħhom hija ta' miż-żewġin, jew koppja, hemmhekk il-komputazzjoni tagħhom il-tax bracket tagħhom jitla minn 14,900 plus 3,000 oħra. Jiġifieri jaqbes 18,000. Allura dawk huma brackets vantaġġużi għal pensjonijiet, għal pensjonanti sabiex ma jiġux taxxabbli f'dak il-każ. Tajjeb illi ngħidu illi jekk inti mbagħad tkun pensjonant u qiegħed taħdem sal-2021 iva, idħul mill-pensjoni u dħul minn xogħol kienu jingħaddu flimkien u mbagħad dak li jaqbes il-bracket tħallas it-taxxa fuqu. Mill-2022 il-qudiem u reġgħet seħħet din is-sena, il-Ministru tal-Finanzi ħabbar illi bil-mod il-mod fuq medja ta' snin idħul minn xogħol u dħul minn pensjoni mhumiex ħajibqgħu jingħaddu flimkien sabiex tibda tonqos it-taxxa li eventwalment tispiċċa ma tħallas taxxa. U allura fl-2022 il-Ministru tal-Finanzi qal illi se jibdew jiġu injorati 20% minn dak illi jiġi dħul kombinat sabiex imbagħad tiġi komputata t-taxxa. Mill-2023 l-20% tiġa tela tal-40%, ġifieri il-Gvern tiġa qiegħed jieħu ħsieb dik is-sitwazzjoni. Fuq il-pensjoni tal-Kanada, il-pensjoni fuq ir-Reciprocal Agreement. Is-Sinjur qal il-pensjoni iħallasa il-Gvern Kanadiż jew il-Gvern Awstraljan. Fil-verità, il-Gvern Kanadiż u l-Gvern Awstraljan se jħallas il-pensjoni dovuta lil persuna skont il-perjodu li jew għex f'dak il-pajjiż jew skont il-perjodu li ħallas bħala bolol f'dak il-pajjiż. Tajjeb illi ngħid li bis-saħħa tal-ftehim li ntlaħaq minn Malta ma' dawn il-pajjiżi, bħal fil-każ tas-Sinjura li fissirt fil-bidu, li kieku
id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali ma kellux dak il-ftehim, ma kienx ikun jista' Kienu jġib jintilfu il-bolol tal-Kanada jew tal-Awstralja u allura il-persuna ma kienx tieħu il-pensjoni. F'dak il-każ minħabba dak il-ftehim reċiproku qiegħda tieħu l-pensjoni ukoll minn Malta u kif ukoll mill-Kanada jew inkella minn pajjiż ieħor li għandna ftehim reċiproku magħhom. Qed jidher in-numru tal-SMS 50617000 għal fatt li hemm żewġ telefonati oħra qed jistennew biex jitkellmu magħna u jien għandi żewġ SMS li nixtieq li naqra wkoll. Ma jimpurtax, ħanieħdu it-telefonata li hemm qed jgħiduli li waħda hemm telefonata aħjar ħalli jituna ċans li nispjegaw anki dawn l-SMS. Fil-fatt għandi SMS għandha x'taqsam ukoll mat-taxxa. Il-wara nofsinhar it-tajjeb, hello? Hello? Insellim lek. Ħanejdek naqra l-kassir. Jiena ngħix waħdi, divorzjata. U kelli 3 tfal. Issa mindu bħejt id-dar biex nagħtih nofsa u għandi iktar minn 14,000 euro fil-bank. Mhux qed nieħu pensjoni ta' xejn. Ġifieri għandi kważi 8 snin bolla u 3 tfal. Għax jgħidu li nishtaqt inħallas il-bolol, għallu li ma nistax xalaqt il-65. Mela, inti qed tajt għandek aktar minn 14,000, ir-raġuni ma fimx għaliex. Għaliex? Għax m'għandix bolol biżejjed, m'għandix dik okej, dik fimta. Imma qed tgħid li beħħejt ma nafx beħħejt xi ħaġa. Id-dar biex nagħti nofsa l-ekstra gżer tiegħi. Ok, minħabba. Allura issa il-kwota tal-14,000 euro. Rista, allora ħannisti ħajti kollha minna pensjonijin. U kont tieħu pensjoni tal-għajnuna soċjali. Aha. Mela, ħanfisser ukoll u anka budget measure. Ħanfissillek, sinjura, ta'? Grazzi. Mela, ħanitkellmu hawnhekk, is-sinjura qed tistaqsi fuq dawk il-benefiċċji, pensjonijiet, assistenzi li jaqgħu taħt il-means test, it-test tal-mezzi. Jaqgħu taħt it-test tal-mezzi għax ma jkollokx biżejjed bolol imħallsin sabiex inti tirċivi pensjoni, assistenza jew benefiċċju ieħor. F'dak il-każ fejn jidħlu l-bolol, hemmhekk naraw il-bolol biss. Issa, l-assistenzi l-oħrajn huma l-aktar nies vulnerabbli fis-soċjetà. U allura minħabba li ma tkunx ħallas bolla għax il-ħajja tiegħek ma permettitlekx li tħallas il-bolla, hemmhekk tissodisfa test tal-mezzi. Il-test tal-mezzi huwa li persuna singola ma jistax ikollha iktar minn 14,000 euro bħala assi, ġifiri flus il-bank, proprjetajiet oħrajn, appart il-proprjetà li tgħix fiha, u koppja ma jistax ikollha iktar minn 23,300 bħala assi. Iżda, tajjeb illi ngħid, is-sinjura qed titkellem fuq il-non-contributory, ġifiri il-means tested age pension. Tajjeb illi ngħid, s-sena li għaddiet, dawn iż-żewġ thresholds li semmejt, dawn iż-żewġ ammonti li semmejt ta' single ta' 14,000 u ta' koppja ta' 23,300, għal dawk il-persuni li jkunu qegħdin jirċievu pensjoni tal-età mhux kontributorja tat-test tal-mezzi, l-14,000 tela 30,000 u 23,300 tela 50,000. Ġifri f'dan għal dawk il-persuni li jkunu jirċievu age pension għal iktar minn 5 snin. F'dan il-każ għax is-sinjura semmit l-14,000. Eżattament. Iżda f'dal każ jista' jkun illi dak li daħlet jaqaf dan il-bracket. Ġifieri tajjeb illi tikkuntattja lid-dipartiment jew jekk fil-każ jadduli t-telefon number tagħha jew il-mobile number tagħha mir-reġija sabiex inkun nista' jiena ninvestiga aktar il-każ. Ħalli nara jekk taqax taħt il-kategorija. Tajjeb illi ngħid dawn it-30,000 u l-50,000 jiġu prattikati fuq persuni li jkunu ilhom jieħdu age pension għal 5 snin jew iktar u kif ukoll ikunu daħlu xi flus minn wirt jew inkella bjew xi proprjetà taħt ċertu ċirkostanzi legali. Dejjem irridu nsemmu li tkun biħejt proprjetà taħt ċertu ċirkostanzi legali. Jiġifieri importanti illi dan il-każ jgħaddi għandi ħalli niċċekkja daqsxejn il-parametri tal-każ tagħha. Ovvjament, jekk tibqa' taqbes ma tiġix tissodisfa it-test tal-mezzi tal-liġi u allura ovvjament ma tistax titqies għal dik it-tip ta' pensjoni. Grazzi l-din is-sinjura wkoll. Il-linji issa għalaqnihom kull ma tistgħu tagħmlu tibgħatu l-SMS fuq 50617000. Mela, u fuq dak in-numru biss jekk jogħġobkom għax dawn il-messaġġi tagħkom imorru dirett għand is-Sur Cremona mbagħad jiġu għandna
bħal biraħ fil-għaxija fil-fatt. Mela Sur Cremona, xi ħadd qaltilna minniet, għatna n-numru tal-karta tal-identità jispiċċa bil-50, għaltinna nieħu pensjoni tat-teżor u s-sigurtà soċjali. Kull xahar inħallas bejn 83 u 100 euro flus il-bank kollox 15% taxxa u għandi flet mikri wkoll inħallas taxxa 15%. Jiena single, inħallas full-time, carer id-dar. Tista' tispjegali għaltinna s-sinjura ħan fissrila. Tiġa fissirt ħafna minnu fuq dik il-telefonata, fuq l-ewwel jew it-tieni telefonata li rċivejt. Tajjeb illi ngħid illi hemm brackets vantaġġużi għal pensjonanti. Jiġifieri il-bracket huwa 14,000 u kważi 900 għal persuni singoli, dak l-14,000 u kważi 900 jitla bi 3,000 oħra għal dawk li jkollhom komputazzjoni ta' miż-żewġin jew partners. Iżda, tajjeb illi ngħid illi s-sinjura mhux pensjoni tas-sigurtà soċjali biss iddaħħal ukoll pensjoni tas-servizz. U l-pensjoni tas-servizz hija fl-ammonti mhux ħażin. Jiġifieri meta taqgħadhom flimkien billi l-persuna hija singola qed taqbeż l-14,900 bħala x'ismu qed taqbiżhom minħabba l-pensjoni tat-teżor, mhux minħabba l-pensjoni tas-sigurtà soċjali. Għax kieku għandha l-pensjoni tas-sigurtà soċjali biss hemmhekk ma tiġix. Però tax free, threshold ta' tax free edha fuq l-14,000. Viva, l-ewwel 14,000 u 900 f'dak il-każ. 900. Eżattament, l-ewwel 14,000 u kważi 900 hemmhekk mhux qed tiġi taxxabli fuqhom. U allura qiegħda taxxabli fuq il-kumplament. Fuq il-kumplament li jkun baqa' minħabba li bejn pensjoni tat-teżor u pensjoni tas-servizz is-sinjura qed iddaħħal iktar minn 15,000 euro fis-sena. Mela, xaħat ieħor, minn meta mhux ser tkun aktar taxxabli l-pensjoni? Mela, diġà rispondejta fit-telefonata li kellna fejn il-Ministru tal-Finanzi ħabbar illi xogħol u pensjonijiet fuq medja ta' snin mhux se jibqgħu jiġu kombinati flimkien sabiex tiġi komputata il-ħlas ta' taxxa. Sal-2021 iva, hekk kienet illi jekk inti tkun qed taħdem waqt li qiegħed pensjonant, idħol minn xogħol u dħul minn pensjoni jingħaddu flimkien u tħallas it-taxxa. Mill-2022 il qudiem bdiet titnaqqas dik ukoll. Tal-aħħar Ġorġ għax sarilna verament il-ħin fil-budget il-Gvern ħareġ żieda għar-romol għadhom se jieħduha qaltilna. Tista' tfisser xi ħaġa fuq għadin? Mela sal-2021 armel jew armla kienu jirċiv kif jiġi nieqes il-konjuġi tagħhom jibdew jirċivu 5/6 tal-pensjoni tal-pensjoni li kien jirċiv il-konjuġi tagħhom li ġie nieqes. 5/6. Mill-2022 il-qoddim il-Gvern qal illi fuq medja ta' snin mhux se jibqgħu jirċivu 5/6 tal-pensjoni. Ħajibdew jirċievu il-pensjoni sħiħa tal-konjuġi tagħhom li ġie nieqes. Iżda fuq medda ta' snin. Is-sena l-oħra kien hemm żieda apparti żieda tal-għolli tal-ħajja u żieda addizzjonali għall-pensjonanti kien hemm żieda ta' medja ta' 5 euro fil-ġimgħa għar-romol, din is-sena hemm żieda ta' medja ta' 3.54 euros ukoll fil-ġimgħa. Fis-snin li ġejjin se jibqgħu jingħataw dawk iż-żidiet sakemm ir-romol kollha jibdew jirċievu l-pensjoni sħiħa tal-konjuġi tagħhom li ġie nieqes, jiġifieri ikunu wirtu l-pensjoni tal-konjuġi tagħhom li ġie nieqes. Jekk dejjem tkun aktar vantaġġuża għalihom. Tajjeb, hemmhekk ħanikonkludu. Rajna l-messaġġi kollha, jiġifieri laħħaqna anki dawn il-messagġi li batu telespettaturi tagħna dawn ma kinux l-uniċi messaġġi ta' għaliex qed jitħajsu Cremona. Kellna ħafna messaġġi illi. U minn hawn nirringrazzja l-isforz kbir tal-persuni li għandna tal-uffiċjali li għandna fid-dipartiment għax bħala teamwork qegħdin jaħdmu biex żgur ma jkun hemm xejn pendenti wara l-iskeda. Ekku jiena nirringrazzja lilek Ġorġ li qed tidher hawnhekk fisem it-tim kollu biex inkunu nistgħu nagħtu servizz lit-telespettaturi tagħna. Grazzi. Niltaqgħu l-ġimgħa dieħla Alla jrid taqbel l-aħħar tkun dik jekk ma nisbaljax. Aħna min-naħa tagħna ħanagħmlu ftit tarif pubbliċitarju wara jidħol in-notar Dr. Joe Celia għandna ħafna x'niddiskutu flimkien.